Fil-programm tal-lum se nħarsu lejn il-kitba u l-ħidma tal-arkeologu Taljan Luigi Maria Ugolini. Dan l-arkeologu ħadem f'Malta fl-ewwel parti tas-seklu 20. Luigi Maria Ugolini twieled fil-belt ta' Bertinoro fl-Italja fit-8 ta' Settembru 1895. Huwa studja fl-Università ta' Bologna u ħadem bħala arkeologu f'pajjiżi differenti, fosthom fl-Albanija. Tul l-ewwel gwerra dinjija, Ugolini sieħeb mal-Alpini, iżda ġie ferut fil-Kliwi. Huwa kien membru tal-Partit Faxxista u dan għenu biex jikseb pożizzjonijiet favorevoli ta' studju u ta' xogħol, fosthom li jiġi f'Malta fl-1924. Fl-1930, Mussolini ħatar lil Ugolini bħala spettur għall-iskavi u l-monumenti arkeoloġiċi. 4 snin wara, fl-1934, Ugolini nħatar professur tal-preistorja fl-Università ta' Ruma. Ugolini miet qasir il-għomor fis-sena 1936. Nidħlu fil-Mużew tal-Arkeoloġija. Il-kollezzjoni tindikalna ir-rikkezza ta' materjal li għandu pajjiżna fejn tidħol il-preistorja. Bħala mużew, ovvjament, bħala oġġetti juri l-iktar oġġetti pratikament spettakolari li nstabu, ovvjament hawn ħafna. U kull oġġett għandu l-istorja tiegħu. Ħafna nies forsi meta nitkellmu fl-oġġetti tal-preistorja, l-ewwel ħaġa li tiġihom f'moħħhom huma il-mara rieqda. Jew dawk l-istatwetti li sa ftit ilu konna nsejħulhom il-mara l-ħoxna. U pereżempju oġġetti oħra bħal dal-ġebel li qed naraw warajna li ġejjin mit-tempji. Ġifieri dawk huma l-oġġetti li aħna jisna nqisuhom spettakolari. Però kull oġġett li hawn ġol-vetrini ġol-mużew, kull oġġett jgħid l-istorja tiegħu. Ġifieri huma dawn l-oġġetti kollha f'daqqa illi bihom inkunu nistgħu nifhmu iktar dawn in-nies kif kienu jgħixu. Ġifieri sa mill-inqas biċċa fuħar imkisra illi xorta turina kif kienu jagħmlu l-fuħar u x'tip ta' reċipjenti kienu jużaw għal statwetti li iktar familjari magħhom. Bħala oġġett sinifikattiv, apparti l-oġġetti li diġà semmejt, għalija personali, oġġett sinifikattiv ħafna huwa l-istatwetta żgħira ħafna illi turi tnejn min-nies jitgħanqu. U hija importanti għalija għax turi li dawn in-nies tal-preistorja li xi kultant aħna naħsbuhom għandna hekk l-idea tagħhom bħala nies slavaġ, dawk li ngħidulhom il-cavemen, kienu nies bħalna, b'sentimenti bħalna, b'bżonnijiet bħalna u turi l-umanità ta' dawn in-nies. Kien hemm diversi arkeologi Maltin li ħallew xogħol imprezzabbli f'dan il-qasam. Ovvjament l-arkeoloġija Malta hija pjuttost riċenti komparata ma' pajjiżi barra minn Malta. Fl-1903 nistgħu ngħidu kien hemm l-ewwel attentat li jsir mużew nazzjonali. Ġifieri qabel kien hemm kollezzjoni kbira, ġifieri tibda minn Gianfrancesco Bella fi żmien il-Kavallieri, li kien kollezzjonist u kellu jsu l-mużew tiegħu fid-dar privata tiegħu u mbagħad il-kollezzjoni kienet eventwalment imxiet il-biblioteka. Però fl-1903 il-gvernatur Ingliż, għax dak iż-żmien konna taħt l-Ingliżi, kien ġie deċiż li jinfetaħ il-mużew u kien infetaħ l-ewwel mużew Palazzo Xara. Ovvjament dak kien jirrikjedi li jkun hemm persuna inkarigata u f'dal każ il-persuna inkarigata kienet Ser Temmi Żammit. Ovvjament ma' Ser Temmi Żammit kien hemm nies oħra Maltin bħal Manuel Magri, kien hemm karwana qabel Żammit illi daw ishom xprunaw l-arkeoloġija Maltija. Bħalma nafu Żammit kien tabib, però bil-mod tiegħu kif kien metikolus u kien jikteb in-noti u anke kien hu li beda juża ritratti fuq siti u waqt skavi għandna ħafna informazzjoni illi għadna nusaw sal-ġurnata tal-lum, ġifieri jiġu ħafna riċerkaturi biex jaraw il-notebooks ta' Temmi Żammit, pereżempju, jew ir-ritratti antiki li kienu ttieħdu. Minn barra dawn, il-Gżejjer Maltin attiraw numru ta' arkeologi barranin. Ovvjament, bħalma diġà semmejt, f'dal perjodu meta bdiet isa l-arkeoloġija f'Malta, konna taħt mill-Ingliżi u ma jistax jonqos li kienu jiġu ħafna arkeologi barranin, speċjalment Ingliżi, biex jagħtu l-input tagħhom, jagħtu l-femiet tagħhom ġieli anke jiskavaw. Ġifieri kien hemm nies bħal Lewis Upton Way, Thomas Ashby, Harris Colt, daw kienu kollha jiskavaw taħt id-direzzjoni u bl-għajnuna ta' Temmi Żammit ukoll siti differenti bħal Għajntu fi Roman Baths, id-Domus Romana,
Ta' min insemmi wkoll illi f'dal perjodu forsi naqra iktar wara fil-1920 kien hemm anke mara, Margaret Murray, illi fil-biografija tagħha kienet innutati li għall-ewwel temm iżammit kien ta' ftit siti minuri biex tirriċerka fuqhom imma mbagħad fil-fatt spiċċat tiskava anke Borċin-Nadur. Naslu għal Luigi Maria Ugolini. X'importanza għandu fl-istorja ta' pajjiżna? Barra arkeologi Ingliżi kien hemm ukoll arkeologi minn pajjiżi oħrajn. Persuna importanti ħafna għal speċjalment il-preistorja ta' Malta kien Ugolini. Ugolini kien intbagħat mill-Italja anke għal raġunijiet politiċi. Però l-iskop għalfejn kien intbagħat hu biex hu jieħu jisu stokk tal-arkeoloġija ta' Malta, speċjalment il-preistorja. U l-għan ewlieni kien illi u rrid illi bil-riċerka tiegħu li jagħmel juri illi Malta kienet iċ-ċentru taċ-ċiviltà tal-Mediterran. Fejn l-Ingliżi kienu qegħdin jgħidu li isma' ċiviltà tal-Mediterran ġiet mill-Lvant u aħna ġejjin mill-Feniċi u il-tempji tagħna huma tal-perjodu Feniċu u kien dejjem isostni u anke temm iżammit qablu illi le daw l-istrutturi megalitiċi li għandna huma eqdem mill-perjodu Feniċu u fil-verità mbagħad wara ġie skopert anke bil-analiżi tal-radiocarbon dating fi żmien David Trump fis-sittinijiet illi dawn kellhom raġun. Ugolini kien metikolus ħafna wkoll bil-mod tiegħu, ġifieri kien qabbad anke draftsmen Maltin, apparti Taljani, illi kienu jpenġu jieħdu l-miżuri ta' daw is-siti megalitiċi u anke kien għamel katalgu tal-oġġetti li kienu jinstabu ġol-mużew. Ġifieri kellu kollaborazzjoni sħiħa minn temm iżammit, kienu jaħdmu tajjeb ħafna flimkien u bekk għandna bażi ta' kif kienet il-preistorja f'Malta f'dawk iż-żminijiet. Qabel ġie Malta, Ugolini kien diġà beda jistudja u jaħdem fil-qasam tal-arkeoloġija, fosthom fl-Albanija. Luigi Ugolini ġie Malta fl-1924. Qabel ma ġie hawn hu kien student tal-arkeoloġija fl-Iskola Reġġa di Arkeoloġija ġewwa Ruma u fil-bidu tal-20 għadda ħafna żmien mhux biss jistudja l-arkeoloġija fl-awla kif jagħmel kulħadd, imma wkoll kellu ċans illi jieħu sehem fi skavi arkeoloġiċi importanti ma' Giacomo Boni pereżempju ġo Ruma fuq il-Palatino, ma' Taramelli, Antonio Taramelli ġewwa Sardenja, ma' Paolo Orsi ġo Sqallija, skava anke Kreta. Din kienet esperjenza li kienet importantissima bħal ma hi importantissima llum li arkeologu jgħaddi ħafna mit-training tiegħu mit-taħriġ tiegħu ġol fuq skaf arkeoloġiku. Dan jippermetti li dak li tistudja fil-fatt tista' tatwaħ fil-prattika. Il-fatt li inti tkun tajjeb fit-teorija imma mbagħad tkun tajjeb anke fil-prattika hija kombinazzjoni importantissima għall-karriera ta' bniedem bħal Luigi Ugolini. Mill-ħidma tiegħu fl-Italja u fl-Albanija, Ugolini jispiċċa f'Malta. Jidher mill-karti illi sibna illi il-mawra ta' Ugolini f'Malta kienet parti minn dan it-training fejn hu mar f'postijiet differenti, Pantellerija, Gżira Żgħira, ħdejn Malta, Sqallija, eċetera, biex ikollu għarfien iktar wiesa'. Jidher ukoll illi l-interess tiegħu bħala student brillanti fih dan l-Iskola tal-Arkeoloġija ġewwa Ruma ġie taħt għall-attenzjoni ta' professuri ta' nies importanti li bdew jaraw il-potenzjal f'dan il-bniedem żagħżugħ. Jidher li ġie Malta għax kien hemm interess anke fl-arkeoloġija klassika, jiġifieri dak li kien essenzjalment Ruman. Meta kien hawn lejn l-aħħar tal-1924 induna li l-fdalijiet preistoriċi kienu ħafna iktar importanti minn dawk klassiċi u jidher li dak li kellu f'moħħu kien li jistudja dawn l-fdalijiet. Ugolini
ma ħadimx fuq skavi ġo Malta. Li għamel meta kien hawnhekk induna li kellna nuqqas kbir ta' rendikont ta' l-iskavi kollha li kienu saru fl-ewwel 20 sena tas-seklu l-ieħor u dawk li kienu attività ta' nies antiquarians li kienu jiġu Malta u jew ipinġu dak li jaraw jew jiktbu fuqhom. Fl-1924 Ugolini induna li rendi kont ta' dak kollu li kien sar qabel ma kienx jeżisti. Laqqas ma kien jeżisti katalogu dettaljat tal-affarijiet li nstabu fit-tempi preistoriċi. U dak li rrid jagħmel survey, bil-kelma bl-Ingliż li naċċettaw dejjem hija survey. Survey tal-fdalijiet preistoriċi f'Malta. Qed nitkellmu fuq l-ewwel snin tas-seklu 20, żmien mimli taqlib politiku, fosthom il-kwistjoni tal-lingwa. Nafu li Ugolini kellu ideali faxxisti. Kien hemm xi aġenda politika wara ħidmietu u l-preżenza tiegħu f'Malta? Iva, ma nistgħux ngħidu li ma kienx hemm aġenda politika. Meta Ugolini intbagħat Malta fuq ordni tal-Partit Faxxista, speċjalment ta' nies fih dan il-partit illi kien għal-qalbhom il-kollegament li dejjem kien hemm bejn Malta u l-Italja. Jiġifieri permezz tal-arkeoloġija rietet tingħata għajnuna lil dawk in-nazzjonalisti f'Malta li kienu minn dejjem filo-Italjani, li kellhom imħabba partikolari lejn dak kollu li kellu x'jaqsam mal-kultura Taljana. Fis-sena 1934 Ugolini ppubblika studju dwar il-preistorja Maltija, Malta oriġini della ċiviltà Mediterranja. Ugolini kellu f'moħħu li jagħmel dan is-survey, jiġifieri li jiddeskrivi l-monumenti u l-oġġetti li nstabu ġewwa fihom. Però mbagħad kellu f'moħħu li jagħmel anke ktieb illi tkun konklużjoni għal dan ix-xogħol ta' dettall straordinarju. Fl-1934 infatti ġiet ippubblikata din il-konklużjoni. Malta oriġini della ċiviltà Mediterranja. Malta oriġini ta' ċiviltà Mediterranja. Din kienet għajta oriġinali minħabba illi qatt ħlief Ugolini ma kien jazzarda jgħid illi f'Malta kien hawn kultura illi ma kellha xejn x'taqsam ma' kulturi oħra fl-Orjent tal-Mediterran, fid-dinja Griega jew fid-dinja Eġizzjana, minħabba l-fatt il-kultura materjali li kienet jistudja ma kellix xebħ ma' affarijiet li nstabu f'postijiet oħrajn. Għalhekk bit-teżi tiegħu ex medio lux dawl miċ-ċentru minflok dawl li ġej miċ-ċiviltajiet il-kbar tal-Orjent kienet għajta oriġinali u ġdida. Ugolini ħadem fuq kitbiet oħra li ma laħqux ġew ippubblikati fi żmienu. Dak li ma rnexxilux jippubblika Ugolini minħabba li miet żgħir ta' l-età ta' 41 sena, il-survey, ġifieri dak il-reżokont dettaljat ta' dak li kien instab sa' żmienu, ma ġiex ippubblikat. Dawn kellhom ikunu serje ta' volumi minnhom dedikat lit-tempju ta' Ħaltarxin, volum ieħor iddedikat tat-tempji maġġuri, jiġifieri l-ġgantija, ħaġar qim, l-imnajdra u l-ipoġew, volum ieħor għat-tempji minuri u kellu jkun hemm anke volum ieħor iddedikat għall-età tal-bronz, għall-Bronze Age, tal-preistorja Maltija. Dawn huma xogħol kif għadt dettaljat ħafna, hemm noti li ttieħdu minn Ugolini waqt li kien il-Mużew tal-Arkeoloġija bil-permess ta' Temmi Żammit, deskrizzjoni tal-monumenti li kien iżur, ritratti dettaljatissimi tal-monument f'kondizzjoni ta' dawl partikolari u din id-deskrizzjoni dettaljata ta' kull oġġett illi instab. Dan huwa x-xogħol illi Ugolini kellu jippubblika imma ma rnexxilux għax il-mewt ħasditu qabel iż-żmien. Insibu lek imsejjaħ Fondo Ugolini. X'inhu dan?
Fondo Ugolini fir-realtà huma din id-dokumentazzjoni illi kellha tiġi pubblikata u qatt ma ġiet ippubblikata. Dan huwa materjal illi jinstab fih dan mużew ġewwa Ruma, il-Museo Preistorico Etnografiko Pigorini, ġo l-Ewr, dak id-distrett li bnew il-faxxisti barra Ruma fejn hemm mużewijiet u arkivi. U hemmhekk dan il-fondo irnexxielna insibuh fil-24 sen ilu essenzjalment u hemmhekk hemm iktar minn 1200 ritratt u mijiet u mijiet u mijiet ta' karti fejn hemm il-noti ta' Ugolini, kemm manoskritti u kemm dawk li kienu jiġu typewritten u mbagħad manka korrezzjonijiet fuq il-bozze illi kellhom jiġu pubblikati. Il-livell ta' dettall huwa inkredibbli, speċjalment għal żmien u dan huwa xogħol ta' valur imprezzabbli. Ma kienx ġie studjat qabel is-sena 2000 sakemm ma sibni jiena u kollega li kien jaħdem ġol mużew innifsu Andrea Pessina u ttieħdet id-deċiżjoni dak is-snin kollha ilu li nippruvaw impoġġu l-volumi kif kien ħaseb fihom Ugolini wieħed wara l-ieħor. Irnexxilna bil-volum ta' ħaltarxien għax kważi komplut, kien diġà kważi komplut meta miet Ugolini, bil-volumi l-oħrajn ma sibniex kull ma xtaqna. Imma hemm biżżejjed, kien hemm biżżejjed biex fir-realtà nippubblikaw dax-xogħol grazzi għal Joseph Mizzi tal-Klokkotba Maltin ta' Mizzi Books illi sa mill-bidunet ta' din l-avventura ra l-valur ta' dan ix-xogħol u kien importantissimu illi biex dan il-proġett nattwawh u jiġu pubblikati il-volumi kif naħsbu li xtaqhom Ugolini. Ħidmet Ugolini reġgħet ħadet il-ħajja fi żmien reċenti permezz ta' pubblikazzjonijiet mid-dar Mizzi Books. Ix-xogħol ta' Ugolini kien wieħed kważi nista' ngħid monumentali għax kien jinvolvi aktar minn 4 volumi, 3 volumi miktuba minn Ugolini u wieħed kompendium li huwa ta' spjegazzjoni mill-awturi Andrea Pessina u Nicholas Vella. U kien xogħol involva aktar minn 20 sena ta' riċerka u kważi 5 snin ta' produzzjoni minn naħa tagħna. Tajjeb li ngħid li l-relazzjoni tagħna ma' Ugolini tibda minn meta jiena kont qed nipprepara lili nnifsi ta' żagħżugħ ta' 14 sena għall-eżamijiet tal-O-level tal-istorja ta' Malta. Fejn il-papa tiegħi kien qalli titwarrab il-kotba kollha li qed tistudja fuqhom li kienu dak ta' iż-żmien tal-istorja ta' Malta u trid għall preistorja tipprepara ruħek fuq dan il-ktieb. U kien għaddi li l-ewwel volum jew il-volum bit-Taljan ta' Ugolini li kellu fideh kien qalli mod ċar qalli dan kellu ħsibijiet li huma xjentifikament moderni u li mbagħad fi żmien l-Ingliżi ġew adattati għax l-Ingliżi ma kienu qatt jaċċettaw li l-istorja ta' Malta tibda minn qabel l-istorja tal-Ingilterra. Hemmhekk niftakar kien hemm argument kbir jew karba kbira minn naħa tiegħi għax ovvjament sejjer għall-eżami b'test li mhux approvat mill-bord tal-eżaminaturi. Fil-fatt il-papa nata raġun għax mort tajjeb ħafna fl-istorja ta' Malta. Allura meta Nicholas Vella fl-2005 ċempilli u qalli naħseb li sibna l-arkivju ta' Ugolini, jien għadni anki s-sansemmija għam ġismi xok u bla maħsib ċejn iżjed qedlu nagħmluh. Dik kienet ir-reazzjoni tiegħi fuq it-telefon dak il-ħin u ftit wara flimkien ma' Niki Vella, dak iż-żmien konxna fil-Andrea Pessina, tlajna Ruma biex naraw dan x'kien jinvolvi. Kull pubblikazzjoni tiltaqa' ma' diversi sfidi u intoppi. L-sfida huwa l-enormità tax-xogħol. Meta sibnieh fil-fatt anke Nicholas Vella kien jgħid li dan ħanamlu volum wieħed plus il-volum ieħor li kien ġa ppubblikat fis-36. Fil-fatt meta bdew jaraw ix-xogħol kollu fil-fatt kif diġà xogħol ta' aktar minn 20 sena ta' ħidma bejn riċerka u produzzjoni,
bdejna nindunaw li l-arkivju jikkonsisti fi kważi it-totalità ta' xogħol li kien prepara Ugolini fuq Malta, li huma fuq 3 volumi plus 1600 ritratt li huma dokumentazzjoni tat-tempi kważi kif instabu fil-1929 u wkoll l-elenku jew il-lista sħiħa ta' pottery shards u affarijiet varji li jinstabu fit-tempji sa dak iż-żmien. Apparti kollox imbagħad għandek l-isfida finanzjarja. L-isfida finanzjarja biex tagħmel 4 volumi kbar, format kbir ta' din l-entità b'aktar minn kważi 2000 faċċata fuq l-4 li huma diġà tinduna li hija sfida konsistenti. Kenna għajnuna mill-gvern imma ħafna mill-finanzjament għamilni aħna għax nemmnu li dan huwa patrimonju importanti ħafna għall-istorja ta' Malta. Is-suq tal-kotba f'Malta nafu li mhux wieħed tajjeb. Meta niġu għal pubblikazzjonijiet ta' prestiġju bħal dawn, hemm suq għalihom? Dan huwa pubblikazzjoni tal-ġen, ġifi meta ngħid tal-ġen ta' aktar ħsieb mill-qalb milli ħsieb mill-moħħ fejn ma tagħtix każ l-isfida finanzjarja għax temmen li dan huwa xi ħaġa li jrid jiġi fl-idejn għax huwa importanti għax teżor dak li hu ma toqgħodx tara l-valur tiegħu monetarju, finanzjarju, ma tara il-valur tiegħu għal posterità, għal dawk kollha li ġejjin wara biex ikomplu jirriċerkaw fuq l-istorja u l-preistorja, imma anke wkoll fir-relazzjoni politika u ġeopolitika tal-perjodu bejn iż-żewġ gwerer fejn inti għandek il-faxxiżmu Taljan ġirien tagħna u l-kolonja Ingliża kif qed jinteraġixxu ma' dan l-arkeologu li l-laqam tiegħu kien l-arkeologu del-faxxiżmu, ġifieri kien l-arkeologu ta' Mussolini bażikament. Fi programmi bħal dawn nindunaw li l-wirt kulturali tagħna ma jiġix biss minn persuni Maltin, imma anke minn tant u tant barranin li ħadmu qatih f'Malta f'diversi oqsma. B'dan wasalna fit-tmiem programm ieħor. Narawkom għall-jmiss.